Fl-ewwel messaġġ tiegħu fl-ewwel jum tas-sena u jiltaqa' mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-President ta' Malta George Abela appella lil partiti politiċi biex jagħtu ħafna aktar leħen lill-poplu. George Abela qal li fil-programmi elettorali tagħhom il-partiti politiċi għandu jkollhom kapitlu dwar l-involviment tas-soċjetà ċivili. Fi kliem George Abela, gvern ġdid għandu jaffronta mill-bidunet il-leġislatura tiegħu bir-riformi li hemm bżonn kemm kostituzzjonali kif ukoll istituzzjonali biex leħen il-poplu jinstema' aktar. Qal li l-ħidma politika tkun immirata u ffukata għal ġid taċ-ċittadin bil-partiti rridu jfittxu jsaqsu x'inhu l-aħjar interess taċ-ċittadini anke billi joħolqu spazji fejn iċ-ċittadini isemgħu leħinhom. George Abela iddeskriva din il-leġislatura li għadha kif ġiet fit-tmiema bħala waħda mqanqla. Dwar il-Parlament, il-President ta' Malta appella biex jingħata ħafna aktar awtonomija u qal li huwa bżonn jurs il-Parlament jitħalla jagħmel aktar skrutinju fuq min qed imexxi l-pajjiż. George Abela filwaqt li ddikjara li qed għandu fiduċja assoluta fil-ġudikatura qal li iżda li pajjiżna irid jibża ħafna għall-integrità tal-ġudikatura tagħna. Qal li jekk din tikrolla taqa' magħha s-sistema demokratika tal-pajjiż. Fost dawk li ltaqgħu mal-President ta' Malta kien hemm il-Prim Imħallef Silvio Camilleri, akkumpanjat mill-membri tal-ġudikatura. Il-Prim Imħallef qal li s-sena li għadha kif għaddiet rata avvenimenti mhux mixtieqa u li redu l-fiduċja li kienet tgawdi l-ġudikatura. Qal iżda li bħala istituzzjoni fil-maġġoranza tagħha hija magħmula minn nies ta' integrità. Kompla billi qal il-ġudikatura għandha tkun ispirazzjoni ta' fiduċja li trid tirbaħ ta' kuljum bl-emil tagħha. Il-Prim Imħallef qal il-ġudikatura m'għandix taqa' f'livelli baxxi ta' etika iżda timmira għall-ogħla livelli ta' korrettezza u valuri.